Dewmien fil-pubblikazzjoni ta' riżultati ta' Deputy Charge Nurses se jwassal biex ikun hemm kundizzjonijiet ħżiena għall-infermiera u dan jirriżulta f'servizz ta' saħħa ħażin lill-pubbliku. Kien għalhekk li l-Union Maltija għall-Infermiera u l-Qwiebel sejħet konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-binja tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. Ġiġa għandna nuqqas ta' nurses kbir fil-pajjiż u b'daw in-nuqqas ta' 120 tmexxija ta' sala ħadd komplet titfa' pis akbar fuq in-nurses u ovvjament is-servizz li l-pazjenti ma jistax jingħata kif suppost. Fil-konferenza tal-aħbarijiet l-MUMN qalet li madwar 18-il xahar ilu ħarġu numru ta' sejħiet sabiex jimtlew il-postijiet vakanti ta' Deputy Charge Nurses, jiġifieri infermiera li jkunu it-tieni fit-tmexxija ta' swali fl-isptarijiet. Iżda wara 6 xhur bdew jiġu pubblikati r-riżultati li malajr ġew irtirati lura fuq ordni tal-PSC peress li rriżulta li l-ministeri differenti ma kkoordinawx bejniethom u r-riżultati ma qablux. Eżempju, infermiera li għamlet 2 interviews għal 2 postijiet differenti tax-xogħol ġiet eżaminata fuq 2 kriterji differenti. Għal din ir-raġuni ir-riżultati ġew irtirati. Iżda għal darb'oħra wara xhur ta' stennija reġa' ġie ppubblikat riżultat ieħor. Iżda dawn reġgħu ġew irtirati għat-tieni darba. Inna prudenti ħafna, inna sena nistennew, però issa nħossu li l-lastku ġebdet ħafna, żejjed, ma jistax ikun daw in-nurses jistennew sena sħiħa biex joħroġ ir-riżultat tagħhom. Joħroġ riżultat darba, jiġi irtirat, joħroġ it-tieni darba, jiġi irtirat u issa qed inkaxkru saqajna biex joħroġ it-tielet riżultat. L-MUMN tappella biex kull min involut ixammar il-kmiem ħalli din l-issue tiġi settiljata għaliex ovvjament ikollna nikkonsidraw azzjonijiet oħrajn. Issa, in-nurses qegħdin kontinwament jistaqsu x'ġara mir-riżultati tagħhom kif ġew irtirati darbtejn. L-MUMN qalet li ma tistax toqgħod kwieta quddiem dan kollu u appellat li l-PSC trid tifhem li qed titkellem fuq il-ħajjiet tan-nies.